Iktar tard dan ix-xahar ġbija tal-Madonna Ta Pinu maħduma fil-mużajk ser titpoġġa fis-Santwarju tat-Tħabbira tal-Mulej fil-Belt ta' Nazaret fejn diġà hemm bosta ġbija toħra nazzjonali tal-Madonna li jirrappreżentaw il-qima mogħtija lil-Om Alla mill-ġnus kollha tad-dinja. Fl-imkien ma' tqejjid ta' din ix-xbieha, il-Knisja f'Għawdex ser tagħmel ukoll ġest ta' solidarjetà mal-Knisja fl-Arti Mqazza billi waqt il-pellegrinaġġ tax-xahar id-dieħel l-Isqof ta' Għawdex f'isima jippreżenta donazzjoni lil Patrijiet Franġiskani li huma fdati mill-Knisja bil-ħarsien tas-Santwarji insara tal-Arti Mqazza. Din ix-xbieha li bħalissa tinsab fit-triq ta' lejn l-Arti Mqazza ħadet iktar minn 600 siegħa biex tinħadem fil-mużajk fiċ-Ċentru tal-Arti Sagra Eikon li id-Diocese ta' Għawdex fetħet xi xhur ilu f'parti mid-dar li ħalliela Monsinjur Anton Gawci. Ix-xogħol fuqha sar minn Don Roberto Gawci, direttur tal-istess ċentru. Is-sena li għaddiet, Don Roberto kien ħadem flimkien ma' Padre Marco Rupnik fuq il-mużajċi tal-Mister tar-Rużarju fuq it-Tsuntir tal-istess Santwarju Gawci. L-ewwel nett għalina kienet privileġġ kbir li tawna kemm il-Patrijiet Franġiskani li huma l-kustodji tas-Santwarji tal-Arti Mqazza, kemm anke d-Diocese ta' Għawdex illi tawna dan il-privileġġ illi aħna naħdmu fil-post għażiż ħafna tal-Bażilika tan-Natività ġewwa Nazaret. Huwa post għażiż għaliex huwa l-post fejn l-iben ta' Alla sar bniedem u hemmhekk kif dawk li marru hemmhekk jafu hemm kollezzjoni kbira ta' xbijat tal-Madonna mid-dinja kollha. U l-Patrijiet Franġiskani taw lid-Diocese tagħna il-permess li aħna npoġġu wkoll l-xbieha għażiża tal-Madonna imtella fis-sema meqjuma fis-Santwarju Ta Pinu. U aħna bħala ċentru tal-Arti Liturġika Eikon ġejna kummissjonati mid-Diocese ta' Għawdex biex propju nħejju din ix-xbieha fil-mużajk. Għalina kienet sfida l-ewwel nett teknika u xekk għaliex kien xogħol illi ma konniex għamilna bħalu qabel peress li huwa iktar minjatura. It-tieni wkoll kienet sfida għaliex minħabba l-għożża tal-post, minħabba d-destinazzjoni ta' din l-opra. Imma b'sodisfazzjon kbira u anki b'ringrazzjament l-Alla ngħid illi aħna ferħanin ħafna b'dan ix-xogħol li għamilna. U nista' ngħid li anke n-nies, il-poplu huwa kien sodisfatt ħafna. Hija kopja, però mhux kopja identika ta' xbieha tal-Madonna Ta Pinu, fejn aħna tajna interpretazzjoni fil-mużajk ta' din ix-xbieha, interpretazzjoni daqsxejn iktar kontemporanja u adattata iktar għall medium tagħna għaliex ovvjament l-oriġinal huwa pittura u aħna ridna nittraduċu dik ix-xbieha fil-mużajk u mużajk kontemporanju. Tajjeb inkunu nafu kif nibet il-ħsieb li x-xbieha tal-Madonna Ta Pinu tingħaqad ma' xbieha oħra fosthom dik li tippreżenta x-xbieha tal-Madonna meqjuma fis-Santwarju tal-Mellieħa. Is-Santwarju tal-Annunzjazzjoni f'Nazaret wieħed mill-imqades l-iktar eżiż tal-Arti Mqazza għaliex ġie mibni fuq knejjes iktar antiki li kienu mbnew sekli ilu fuq l-ar li fih it-tradizzjoni tgħidilna li kien del l-Anġlu lil Marija. Xi tfisser għal Għawdex din ix-xbieha tal-Madonna Ta Pinu f'Nazaret? Meta ħanieħdu l-kwadru tal-Madonna Ta Pinu ġo s-Santwarju ta' Nazaret fl-Arti Mqazza, jiena nara li qed tintemm xewqa antika tal-poplu tal-Alla fil-Gżejjer tagħna. Jiena qaluli informat li fi żmien l-Isqof ta' qabli, l-Isqof Kawki, kienet diġà saret talba lill-rettur tas-Santwarju ta' Nazaret imma ħażmien sakemm fil-bidu ta' din is-sena il-Kummissarju għall-Arti Mqazza f'pajjiżna ikkomunikali li dik it-talba ġiet milquha. U hekk fil-bitħa ta' dan is-Santwarju meqjum ta' Nazaret flimkien ma' qatt ġmielu ta'
immaġini tal-Madonna li jirrappreżentaw il-Knisja fid-dinja kollha, ser ikollna issa l-ikona tal-Madonna Ta Pinu. Jien nixtieq li din ma tkunx biss preżenza ta' immaġini, imma nixtieq li din ikun fiha messaġġ. U żewġ affarijiet, l-ewwel nett Nazaret huwa Santwarju Marjan, imma huwa Santwarju Kristjan fis-sens li Bentalla sar bniedem u għammar fostna ġewwa Nazaret. It-twelid sar f'Betlem imma t-nissejl tiegħu sar ġewwa Nazaret. Fih dan Marija. U allura il-messaġġ tiegħi jew li nixtieq li jasal permezz ta' din l-ikona huwa dan li nitolbu lil Marija biex bħalma hija fih dana kellha lil Kristu tħaddan ukoll lil kull wieħed u waħda minna. Lilna li aħna dixxipli tal-Mulej. Imbagħad kif il-Verġini imbierka tat lil Kristu lill-umanità tenna bħala Knisja biex lid-dinja anke lis-soċjetà f'pajjiżna aħna nagħtuha lil Ġesu Kristu. Nistgħu nagħtu ħafna affarijiet, imma dak mhux neċessarju. L-uniku neċessarju u li l-Knisja fuq l-eżempju ta' Marija tenna niskopru u nilqgħu lil Ġesu il-feddej tagħna. Dan nixtieq li jkun il-messaġġ ta' din l-ikona tal-Madonna Ta Pinu ġewwa Nazaret.